Il-White Paper dwar il-ħinijiet tal-iskejjel u traffiku ma tipproponix li t-tagħlim ta' tfal jibda iktar qabel permess illum. Għalhekk hija żbaljata l-impressjoni li l-lezzjonijiet se jibdew xis-7 ta' filgħodu. Ikkonferma dan il-Ministru tal-Edukazzjoni Evris Bartolo li ma' News għamel referenza għal fatt li l-White Paper qed tħeġġeġ lill-pubbliku biex jesprimi il-fema tiegħu. Il-White Paper kull ma qed tqajjem diskussjoni dwar jekk ċaqliq fil-ħin tal-iskola u żgur mhux se nagħmlu xi ġennata li rridu nqajmu l-itfal kmieni biex jiġu l-iskola biex bekk intafu xi ftit it-trasport u kemm ikun hawn trasport fit-toroq u allura kemm ikun hawn konġestjoni tat traffiku. Żgur li dik mhix soluzzjoni. Il-Ministru Bartolo fiem kif diġà jeżistu ċirkostanzi fejn l-iskejjel jinfetħu qabel. L-iskejjel primarji jiftħu sija qabel għaliex għandhom il-Breakfast Club u l-Gvern qed jikkonsidra soluzzjonijiet li jaqgħu fil-parametri ta' prinċipji li diġà jeżistu, anke fl-iskejjel sekondarji. Għalkemm il-Gvern huwa konxu li l-ħinijiet tal-ftuħ tal-iskejjel mhix is-soluzzjoni aħħarija l-problema ta' traffiku qed jifhem li bidliet żgħar f'dan ir-rigward jaf jagħmlu xi ftit ta' differenza. Dan f'pajjiż fejn l-ammont ta' karozzi hija dejjem jiżdied tant li qabeż 300,000 vettura. Ma naħsibx li soluzzjoni li naħsbu li jekk insolvu il-problema ta' trasport skolastiku bekk se nsolvu l-problema ta' traffiku f'pajjiżna. Dak jitlob ħafna miżuri differenti. Aħna nistgħu ngħinu biex intaffu din il-problema, imma żgur ma nistgħux insolvuha waħedna għaliex din hija problema komplessa ilha ġejja snin u tinvolvi ħafna oqsma differenti. Il-White Paper tħares ukoll lejn aspetti oħra, fosthom ħtieġa li jiżdiedu l-istudenti li jużaw it-trasport tal-iskola. Bħalissa huma madwar 75% tal-istudenti li jagħmlu dan u l-White Paper tħares lejn inċentivi bilan li dan jitlaq għal 95%. Il-konsultazzjoni dwar is-suġġett se tibqa' miftuħa għas-sitt ġimgħat li ġejjin.